Waqt diskussjoni fjum il-mara l-Prim Ministru Robert Abela indirizza diversi temi li jimpattaw il-ħajja tan-nisa fis-soċjetà, buħut minnhom li jaffettwaw anke s-soċjetà b'mod inġenerali. Dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja Dr. Abela qal li dan il-prinċipju u wieħed mill-prinċipji ewlenin li joħorġu mill-Viżjoni Malta 2050. Brabta ma' dan spjega li se jissok tal-istudju dwar ir-remote working bħala wieħed mill-miżuri li jgħinu sabiex jintlaħaq dan il-bilanċ. Żied jinnota li l-proġetti ambjentali ambizzjużi li qed iwettaq dan il-Gvern qed ikomplu jwasslu l-messaġġ favur ħajja ta' aktar kwalità u favur ħin liberu lil hinn mid-dinja tax-xogħol. Fil-waqt li inti mbagħad tippromuovi il-ħin tar-rilassament, irid ikollok fejn tqattaw ukoll jiġifieri r-raġuni ewlenija għala għażilna dak il-5 proġetti kbar fost ħafna mbagħad oħrajn iżgħar biex nagħmluhom il-proġetti li fuqhom qed niffokaw il-prijoritajiet tagħna huwa proprju x'iridu nimbuttaw il-qudiem ħafna il-ħin ta' kwalità tal-familji tagħna huma proġetti ambizzjużi li twettaqhom. Dr. Abela ħabbar li fil-ġimgħati li ġejjin se jiġi fit-tmiem n-negozjar brabta ma' Manuel Island. Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela innutat l-irwol importanti tal-mara u allura l-importanza t-investiment kontinwu. Mara hija kelma sabiħa ħafna kif qed inti Ben, mara tissimbolizza l-imħabba, mara tissimbolizza l-kuraġġ, mara tissimbolizza s-saħħa, id-dinjità, il-personalità, id-determinazzjoni u li ma taqtax qalba. U għalhekk kien tajjeb li nhar il-ġimgħa niċċelebraw uħud minn nisa li jagħmlu suċċess f'pajjiżna li nemmen li hemm ħafna nisa li jaħdmu ħafna fiskiet. U dan kollu juru li meta nagħtu l-opportunità lil-mara, meta lil-mara nagħtuha l-ispazju, meta lil-mara nagħtuha iċ-ċans, in-nisa se jagħtuna ħafna u ħafna lura. Il-Prim Ministru elenka diversi miżuri li twettqu taħt Gvern Laburista, fosthom bl-introduzzjoni tal-Special Leave għat-tieni ġenituri li ġiet estiża għal 10 ijiem, dan fil-waqt li aċċenna li għadba aktar xi jsir. Dr. Lidja Abela qalet li permezz ta' din l-estensjoni qed jitwassal il-messaġġ ta' aktar bilanċ fejn it-tfal huma responsabilità taż-żewġ ġenituri u mhux kif titlob il-perċessjoni negattiva li tfal huma fir-responsabilità tal-om, l-istess dwar ix-xogħol domestiku u dak tad-dar. Mariella Camilleri, President ta' Business and Professional Women, innutat kif fil-passat il-prassi kienet illi l-mara li kollha l-uliet trid tieqaf mix-xogħol biss din in-narrativa m'għadix tirrifletti lil Malta tal-lum grazzi għall-isforzi ta' dan il-Gvern fosthom childcare b'xejn u trasport tal-iskola b'xejn ukoll. Abigail Kutajjar, il-Kap Eżekuttiv tal-Climate Action Authority, trattat l-istereotipi u l-ħsara illi dawn jagħmlu. Iżda li inti tiġġudika jew inkella tikklassifika raġel minn mara għal ċertu rwol li għandu l-istess ammont ta' requirements, naħseb hija xi ħaġa ħażina ħafna. Jien nemmen li kull persuna għandha potenzjal li tibrilla f'dak li ovvjament ħadd tagħmel jekk verament tkun committed għal dik il-rwol partikolari.